Fl-aħħar jiem bosta persuni lemħu speċi ġdida ta' gerriem fil-pajsaġġ Malti. Id-degu, speċi ta' gerriem miċ-Ċili, huwa speċi aljena fl-ambjent Malti u d-dera ta' din l-ispeċi fil-busket għajmet bosta ħsibijiet dwar l-effett li jista' jkollha din l-ispeċi invażiva jekk ikollha taqbad u tibqa' tagħmmar f'pajjiżna. One News tkellem ma' Arnold Ciberras, naturalist u konsulent fl-immaniġġjar tal-pesti. Dan spjega kif id-degu ġej mill-familja taċ-ċinċilas u l-guinea pigs u jiġi mill-bot mill-familja tal-ġrieden u l-firien. Spjega kif din mhux l-ewwel darba li d-degu der f'pajjiżna jew li l-preżenza tiegħu fis-salvaġġ Malti ġiet iddokumentata. L-ewwel każ iddokumentajna kien fl-2018 wid Blandu li f'Gura fejn hemmhekk sibna popolazzjoni pjuttost mhux ħażin u wkoll huwa l-unika post f'Malta fejn iddokumentajt li bejjed fl-ambjent naturali Malti. Stqar li għalkemm id-degu jista' jsiba diffiċli biex jgħixu jammar fl-ambjent Malti minħabba li jbati biex jgħix fi sħana, stqar li hija possibbli li jirnexxielu jgħix f'postijiet umdużi. Spjega kif l-effett tiegħu fuq il-biodiversità f'pajjiżna ħadd ma jista' jgħid x'jista' jkun. Jekk jgħix, l-impatt ma nafux x'ħajkun. Hemm ċertu speċi nafu l-impatt x'inhu, hemm ċertu speċi li ilhom fuq 200 sena Malta bħal kalamajonte. Illum qed nerealizzaw l-impatt negattiv li għandu fuq l-ispeċi indiġeni jew endemiċi. Fuq id-degu ma nistgħu ngħidu xejn huwa reċenti, huwa herbivoru jikol il-pjanti, però żgur se jkun ta' kompetizzjoni għall-flora u għal-fawna ta' Malta, jekk jistabilixxi ruħu għal Malta. Spjega kif speċi li jkunu qed jinżammu fil-magħluq m'għandhom qatt jiġu liberati barra hekk kif dan jista' jkollu effett negattiv fuq il-biodiversità f'pajjiżna. Stqar kif dawn l-effetti rajnihom kemm b'fnik domestiċi li jiġu mitluqa kif ukoll b'serb partikolari. Dan apparti li kif qed ngħidu jista' jmut mew ta' kurdili jista' jitkattar mal-fnik slavaġġ u jagħmel ħsara anke il-ġenetika pura tal-fenek salvaġġ. Ġrat ukoll fis-sibdi, pereżempju kemm il-darba Malta ġew meħlusa dawk li jgħidulhom corn snakes, di viċin ħafna l-lifa tagħna u sibna ma' żmien hybrids ta' dawn l-ispeċi flimkien.